Matul is-sena b'mod partikolari fix-xhur tas-sajf jiġu ċċelebrati diversi festi għad unur il-patrun jew patruna tal-lokali rispettiv. Iżda sabiex titgawda l-ġimgħa tal-festa hemm involut ħafna xogħol b'mod partikolari fuq l-armar tal-festa. Irħamar, restawr, induratura. Dawn huma biss ftit elementi ta' proċess sħiħ li jsir fuq l-armar li jitgawda fil-Festi Maltin u Għawċin. Dawk dilettanti naqdu flimkien fi proċess wieħed twil. Fil-fatt hekk kif tispiċċa l-festa mal-ewwel tibda l-ħidma tagħhom sema finalment twassalhom għall-ġimgħa tal-festa. Tkellimna ma' Tom Isberi, membru fil-Kummissjoni Żgħażagħ fi ħdan il-Kumitat Festi Esterni San George Martri, fejn spjegalna l-ewwel pass hekk kif tispiċċa l-festa. L-ikbar biċċa xogħol li konna biex indaħlu l-armar tkun minn mindu tidħol l-istatwa u dak il-lejl għax aħna daqsxejn magħrufin hawnhekk li f'dak il-lejl kważi nżarmaw ir-raħal kollu għax in-nies iqumu fil-ħodu tgħid hawnhekk kien hawn festa, però biex jiddaħħal l-armar kollu dejjem għandek qisu 15. Il-ħidma konġunta bejn 25 persuna li jiffurmaw parti mill-Kummissjoni Żgħażagħ twassal biex dawn id-dilettanti jagħmlu l-proċess kollu mill-bidu sal-aħħar fl-imħażen tagħhom. Kif jitlesta l-proċess kollu mbagħad ikun tfadal l-aħħar fażi, dik li joħroġ l-armar sabiex ftit isebbaħ blibsa mill-isbaħ lit-toroq Maltin u Għawċin. Spiro Bonanno, membru wkoll fi ħdan il-Kummissjoni Żgħażagħ, spjegalna l-aħħar fażi tal-proċess. Il-proċess ta' qabel festa dejjem jibda l-aħħar ta' Mejju. Nibdew billi narmaw il-ħbula tal-papaljuni u l-antarjoli. Mbagħad aktar ma nersqu lejn il-festa nibdew narmaw il-pedestalli, troffej, kolonni, mbagħad ovvjament jidħlu l-istatwi u fejn jidħol id-drab fil-ġimgħa tal-festa, dejjem ikun l-erba' tal-festa. Frott il-ħidma ta' dawn id-dilettanti twassal sabiex fil-ġimgħa tal-festa għajnejn il-poplu jitpaxxew bl-arti tal-armar u s-sena tad-dilettanti.